L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' Erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Lejlet jum il-ħaddiem, Dr. Lidja Qabela flimkien mal-Amministrazzjoni tal-Partit Laburista u l-kandidati Laburisti għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew iltaqgħu ma' diversi nies u sidin ta' negozji fil-Belt Valletta u tkellmu dwar is-sagrifiċċji u l-bżulija tal-ħaddiema Maltin u Għawċin tul sena sħiħa. F'kumment li tant fi Pjazza San George fis-sfond tal-armar li qed isir ċelebrazzjoni tal-ewwel ta' Mejju, Dr. Qabela enfasizzat dwar is-sinifikat ta' jum il-ħaddiem u kif il-Partit Laburista se jkun qed jiċċelebra l-kisbiet ħaddiema Maltin u Għawċin. Għada niltaqgħu hawnhekk fi Pjazza San George il-Belt Valletta bħala tim wieħed, tim Malti illi kiseb ħafna iżda rridu niksbu aktar. Irridu niksbu aktar għal dan il-pajjiż għażiż tagħna. Għalhekk is-saħħa lill-ħaddiem, is-saħħa lill-Għawċin u lill-Maltin kollha. Preżenti wkoll kien hemm kunsillieri u kandidati għal kunsilli lokali tal-Belt Valletta. Iċ-ċelebrazzjonijiet tal-ewwel ta' Mejju jibdew fit-3:30 ta' wara nofsinhar bi spettaklu kbir, logħba tfal u fest tal-familja kollha. Il-qofol tal-mass meeting intlaħaq b'diskors tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista, Robert Abela.